Id-deputat nazzjonalista Ivan Bartolo bħal kap nazzjonalista Adrian Delija ħareġ u ddefenda l-aġir tal-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Jason Azzopardi li fetaħ kwerela kontra s-soldati u l-Prim Ministru u akkużhom b'qtil volontarju tal-immigranti. Mistoqsi dwar il-fatt li Jason Azzopardi ħarab mill-akkużi li għamel hu stess u rrinunzja lilu nnifsu mill-kwerela li fetaħ jum biss wara l-informazzjoni li ppreżentat l-Aqda Repubblika stess gidbet l-akkużi tiegħu, staqsejna lid-deputat nazzjonalista Ivan Bartolo dwar l-aġir ta' Azzopardi. Jason Azzopardi rinunzja ruħu mill-kwerela li fetaħ kontra l-armata, tefa' l-ġebla u ħeba idu. Inti bħala deputat nazzjonalista li Jason Azzopardi ringrazzjak tal-appoġġ tiegħu ħatibqa' tiddefendih komdu b'Jason Azzopardi miegħek fil-grupp parlamentari u mhux tifhem il-weġġa li tqanqlet fost il-pubbliku fost dawk li jsalvaw il-ħajjiet. Iżda evidentament Ivan Bartolo kien skomdu u ġaba bitqila biex iwieġeb ċar. Aħna għadna li minn dik il-ħaġa ovvjament anke se jkun hemm linji gwida kif wieħed jista' biex ikun jaf x'jista' jagħmel u ma jagħmilx. Imbagħad filwaqt li ddefenda lil Jason Azzopardi ħarab mill-mistoqsija u rrifjuta li jikkummenta dwar l-aġir ta' Azzopardi. Jason Azzopardi fil-kapaċità tiegħu personali ta' avukat li ħadd deċiżjoni li ma naħsibx li jiena qiegħed f'pożizzjoni li nikkummenta fuqha.